Il-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Ħutjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Inti triq li twansanna il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik, mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox bil-grazzja tiegħek f'dan iż-żmien tal-għajt, arafna iżjed it-tjiba tiegħek magħna. Kattara iżjed fuqna u għamel li dawk li inti ħlist mid-dlamijiet tal-erq iħadnu aktar bisħieħ ix-xhieda li tajtna tal-verità tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, l-anġlu tal-mulej qal lil Filippu: Qum, mur waqbad it-triq li tieħu lejn in-nofsinhar minn Ġerusalemm għal Gaza. Din hi fid-deżert. Filippu qam u telaq. Huwa sejjer jara raġel mill-Etjopja, Ewnuku, uffiċjal qoli tal-Kandaċi, Sultana tal-Etjopja, li kien jħossib it-teżori kollha tagħha. Dan kien ġie Ġerusalemm biex jagħti qima lil Alla. Huwa sejjer lura kif kien bil-qiegħda fuq il-karru tiegħu kien qiegħed jaqra l-ktieb tal-profeta Iżajija. Imbagħad l-Ispirtu qal lil Filippu: Mur, ersaq ma' ġenb il-karru. Filippu mar jaġġel lejn ir-raġel. Kif semgħu jaqra l-ktieb tal-profeta Iżajija, staqsih: Dan li qed taqra qiegħed tifhmu? Dak wieġbu: Kif nista' nifhem jekk xi ħadd ma jurinix? Imbagħad stieda lil Filippu biex jitla bil-qiegħda ħdejh. Is-silta tal-Iskrittura li kien qiegħed jaqra kienet din: bħal naġa meħuda għal qatla u bħal ħaruf sieket quddiem min iġiżżu. Ekku ma fetax fommu, aqsuh u kien imċaħħad mill-ġustizzja. Min qatt jista' jirrakkonta fuq nislu, għax neħħewlu ħajtu minn fuq l-art. Mela qal l-Ewnuku lil Filippu: Ejd li nitolbok, għal min qiegħed jgħid dan il-profeta, għalih innifsu jew għal xi ħadd ieħor. Imbagħad Filippu fetaħ fommu u beda minn din is-silta tal-Iskrittura jixxardarlu l-Evanġelu ta' Ġesu. Huma sejrin għalhom it-triq waslu f'post fejn kien hemm l-ilma. U l-Ewnuku qal: Ara, hawn l-ilma, x'qiegħed iżommni li ma nitgħammitx? Imbagħad ordna li waqfu l-karru, niżlu tnejn fl-ilma u Filippu, u dan għamdu. Malli telgħu mill-ilma, l-Ispirtu tal-mulej ħataf lil Filippu. L-Ewnuku ma raħx iktar u baqa' sejjer fi triqtu kollu ferħan. Filippu sab ruħu f'Ażotu. Huwa u għaddej minn dawk l-inħawi kien ixxandar l-Evanġelu f'kull belt sakemm wasal Ċesarija. Il-kelma tal-mulej.
roddu ħaj lill-Alla. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Birku popli lill-Alla tagħna, semmu lana it-tifħir tiegħu, u li jżommna fost il-ħajjin u ma jħallix riġlejna jotru. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Ejjew, isimgħu u ngħidilkom, intom il-koll li tibżgħu minn Alla, ngħidilkom x'jagħmel miegħi, lilu sejjaħ fommi, tifħir kien fuq lisieni. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Imbierek Alla li ma warrabx it-talb tiegħi, ma warrabx minn fuqi it-tieba tiegħu. Għajtu bil-ferħ lill-Alla bnedmin tad-dinja kollha. Jiena u l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema jgħid il-mulej, jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-Missier li bagħatni ma jiġbdux lejja. U jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun mgħallem minn Alla. Mela kull min jisma' lill-Missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għax xi ħadd qatra lill-Missier ħlief dak li hu minn Alla u dan li ra lill-Missier. Tassew ngħidilkom, min jemmen għandu l-ħajja ta' dejjem. Jien hu l-ħobs tal-ħajja. Missirietkom kielu l-manna fid-deżert u mietu. Dan hu l-ħobs nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Jien hu l-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Dan il-Vanġelju jagħtina ħafna spunti ta' riflessjoni. Il-kapitlu 6 ta' San Ġwan li qegħdin naqraw dan il-jiem jitkellem dwar il-ħobs tal-ħajja li huwa Ġesu stess fil-kelma tiegħu, fil-preżenza tiegħu fil-Knisja, permezz tal-Ispirtu Qaddis tiegħu imma wkoll fil-misteru kbir tal-ġisem u d-demm għażiż tiegħu fl-Ewkaristija. Biss minħabba s-sitwazzjoni preżenti u ċ-ċirkostanzi li ninsabu fihom nixtieq nagħmel riflessjoni ċkejkna fuq il-kliem ta' Ġesu dwar l-ikel tal-ġisem Qaddis tiegħu. Min jiekol ġismi jgħix għal dejjem. Il-ħobs li nagħti huwa ġismi għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Ġesu jinsisti ħafna fuq dan l-att li bih nitlu f'intimità miegħu. Tantu hekk li jekk wieħed jaqra l-oriġinal bil-Grieg, Ġesu juża kelma iżjed qawwija minn tiekol, juża l-kelma tmaxtar. Bħalma jagħmlu speċi il-bejjem li quddiem l-alf tagħhom, inti il-ħaġa tixtarra, tmaxtar u tixtar. Nużawha wkoll għal ħsibijiet,
għall-emozzjonijiet tagħna. U nirrealizzaw kemm dan il-proċess li aħna niċċelebraw fil-qudiesa ta' tqarbin u li aħna nieħdu semmi tqarbin huwa mod kif aħna nidħlu f'intimità kbira ma' Ġesu. Saħna inna sentejn noffru din it-trasmissjoni, ma mit-trasmissjoni jiena ma nistax noffrilek il-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Inti qed issegwi trasmissjoni ħajja ta' vera, live, mhux teatrin, qed niċċelebraw l-Ewkaristija ta' vera. Imma dan l-att li inti tidħol f'intimità ma' Ġesu billi titqarben ma jistax isir. Isir fil-knejjes tagħna, isir billi s-saċerdot iwassallek l-Ewkaristija, il-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Mela huwa importanti ħafna, ħafna li aħna nitolbu id-don tal-Ewkaristija. L-ewwel nett min jista' jmur il-Knisja imur u jipparteċipa fil-quddies u jitqarben, iqer jekk għandu bżonn u jitqarben bil-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Aħna nafu li taħt kull speċi, id-dem jew inkella l-ġisem, hemm Ġesu sħiħ. Nitqarbnu bl-ispeċi tal-ħobs u hemm il-ġisem id-dem ir-ruħ id-divinità ta' Ġesu. Min qiegħed f'residenzi tal-anzjani, id-djar, nitolbu lis-saċerdoti tagħna li waslunna lil Ġesu Ewkaristija. Tajjeb insegbu dawn it-trasmissjonijiet b'mod speċjali min ma jistax imur il-Knisja. Imma mbagħad għandna l-mezzi issa li tneħħew kważi restrizzjonijiet kollha marbutin mal-Covid li s-saċerdoti jew il-misti straordinarji ta' tqarbin iwaslulna l-Ġesu. Jekk inti qiegħda jew qiegħed fi sptar, kun naf li titlob inti li titqarben, tippretendix li n-nies tgħidlek titqarben, inti titlob meta tasal jew għid il-qraba tiegħek jgħidulu isma' missieri hija oħti il-kuġi jixtieq jitqarben ovvjament jekk tkun trid inti. Imma dan huwa servizz li wieħed irid jitolbu. Allura kull min huwa marbut b'xi kondizzjoni li ma jistax imur il-Knisja tajjeb jikkuntattja lill-parroċċa, lill-chaplains tar-residenzi jew lill-managers tar-residenzi fejn m'hemmx chaplain biex jipprovdu din il-grazzja kbira. Ma min jista' jimxi u jmur il-ħanut u jmur iċ-ċinema u jmur id-divertiment, jmur restorant. Nissuġġerilu wkoll li jersaq lejn il-mejda li ħejja Ġesu. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih jgħid. Mela kultant il-kappellini jgħiduli immorru għad beriku jgħidulna aħna m'għadniex niġu l-Knisja nismgħu fuq it-television taf kemm tkun sabiħa, imma nixtieqx inkun kompliċi tal-ass tad-devozzjoni iva, imma tagħmlunix kompliċi tal-ass għax imbagħad ikolli nħallas kont Taljani dajdu salato, mhux jien biss anke Jacob li jdoq l-arpa. Ġifieri għamlulna pjaċir, aħfruwilna, segwuna kemm tridu. Imma min jista' jmur il-Knisja u l-Quddiesa, Ġesu qed joffri l-ikel u l-ħobs ta' ruħna, il-ġisem u d-dem għażiż tiegħu. Jien mit-television ma nistax inqarbnek semmek naslu ġveru. Ejjew nitolbu l-grazzja li aħna nilqgħu din l-istedina ta' Ġesu li permezz tal-Ewkaristija inissel fina mhux biss ix-xenqa tal-ġenna imma jagħtina ir-ran tal-ħajja ta' dejjem. U nagħmlu hekk fis-silenzju ta' qalbna dan l-att qawwi ta' xewqa kbira għal Ġesu għandna nagħmlu it-qarbina tax-xewqa. Imma ix-xewqa hija li isseħħ fir-realtà. U l-mulej jħossibna u skont iċ-ċirkustanzi tagħna. Nafdaw din ix-xewqa kbira f'idejn Sitna Marija f'dan ix-xahar ta' Mejju
U nitolbu wkoll skont il-fema tal-Papa għal paċi fid-dinja b'mod speċjali fl-Ukrajina. Slima għalik, Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. U nixtieq li nagħmlu talba speċjali għal ħutna il-mejtin kollha. Mod speċjali l-vittmi tal-vjolenza, il-vittmi innoċenti tal-gwerra. Kull naħa u fil-pajjiżi kollha tad-dinja. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifu. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna wa Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, inti ressaqtna lejk u tajtna sem min natura tiegħek Alla wieħed u loli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li int għarraftna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar nixxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għajt tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib. Temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel. Waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna, sar għalina l-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Danu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbu kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddissin kollha li jgħixu fil-biberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna namlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija sartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għatti l-apposti tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Alla. Danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Iqaf bit-tjieba mal-poplu tiegħek mulej biex kif arraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Ir-Rożarju u l-Barka Sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 2569 9100 jew jordnah online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Noffru dan ir-Rużarju skont l-intenzjoni tal-Qdussija tiegħu il-Papa għal paċi fl-Ukrajina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubitna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fil-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħħannix fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nibqu nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Umm Alla biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. skont l-intenzjoni tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewiet itqaddis ismek tiġi saltnatek, ikolli titin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawr dejjem jiddilihom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla, Ħenna lina, Eben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, ħenna lina. Imqazza Marija, Itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob Om għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob Om għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, barda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida,
Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewkba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Hen għalina. Itlob għalina qaddisom malla, Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Giuseppi kum missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima,
imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.